Malta hija gżira li għandha vantaġġ li fiha popolazzjoni żgħira u għalhekk jista jkollha l-ambizzjoni li tilħaq il-mira ta' 0 mwiet fit-toroq. Iżda biex isir dan hemm bżonn ta' infurzar serju minbarra regoli, stretti u aktar edukazzjoni. Iddikjara dan Jean Todt, ex-General Manager tal-iskuderija tal-Ferrari u llum il-ġurnata President tal-Federazzjoni Internazzjonali tal-Karozzi. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, Jean Todt ikkritika l-infurzar f'pajjiżna wara li nnota li mal-wasla tiegħu f'Malta mhux kulħadd kien libes seatbelt fil-karozza li kienet jivvjaġġa fiha. Illum il-ġurnata Todt huwa wkoll ambaxxatur tan-Nazzjonijiet Uniti dwar is-sigurtà fit-toroq u juża l-popolarità tiegħu biex iwassal messaġġi pożittivi u jmexxi kampanji edukattivi. Waqt konferenza li fakkret il-vittmi tat-toroq bit-tema "It-toroq għandhom storja", kien innotat li kull sena fl-Ewropa jmutu mal-85,000 persuna fis-sena kawża ta' inċidenti stradali, biċ-ċifra li titlaq għal 1.3 miljun persuna jekk wieħed iħares lejn id-dinja kollha. Dan waqt li ntqal li l-pajjiżi differenti jistgħu jitilfu bejn 7% u 22% tal-GDP tagħhom jekk ma jinvestux fis-sigurtà tat-toroq tagħhom. Jean Todt innota fost l-oħrajn li f'pajjiżna kull xahar nesperjenzaw żieda ta' 1000 karozza u għalhekk enfasizza fuq 5 punti importanti biex innaqsu l-imwiet: kontroll u monitoraġġ tal-veloċità, l-użu tas-seatbelt u l-helmet u li wieħed ma jsuqx taħt l-effett tal-alkoħol jew waqt li juża l-mowbajl.